Il-ħadd ġiet fit-tmiem eżebizzjoni fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxara dunur l-eks Ministru Nazzjonalista in-Nutar Giusi Spiteri. Fit-tmiem ta' din l-eżebizzjoni kien hemm diskussjoni fejn il-President tal-Kumitat Sezzjonali Joe Spiteri spjega li fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar ġie approvat li fin-Naxxar tisemma Pjazza għan-Nutar Giusi Spiteri. Tul id-diskussjoni ħarġu diversi punti mill-kelliema fejn l-eks Ministru Nazzjonalista Naxxari Luis De Guara tkellem fuq kif jiftakar lin-Nutar Spiteri fit-tfulija tiegħu fejn l-istess tabib De Guara u tfal tan-Nutar Spiteri qattaw it-tfulija tagħhom flimkien peress li kienu ġirien. It-tifel il-kbir tan-Nutar Spiteri Tonio Spiteri flimkien mat-tabib De Guara qasmu diversi esperjenzi ta' tfulija li kellhom flimkien mal-ġenituri tagħhom. L-eks-deputat nazzjonalista Richard Muscat tkellem kemm politiċi bħan-Nutar Spiteri għadhom jagħtu eżempji sal-lum il-ġurnata, politiċi li kienu jgħixu ħajjithom man-nies u jaraw dak li veru hemm bżonn għal ġid tal-pajjiż u tal-poplu tiegħu. Fid-diskussjoni ħadu semm ukoll il-Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, l-eks-Ministru u eks-Kummissarju Ewropew Tonio Borg, Luis De Guara, Tonio Spiteri u Richard Muscat u kien hemm preżenti wkoll id-deputati tad-Distrett Simon Busuttil, Maria De Guara, Robert Kutajjar u l-familjari tan-Nutar Spiteri u anke l-kandidati għall-Kunsill Lokali kif ukoll dawk għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.